F'sena bejn Lulju tas-sena l-oħra u Lulju ta' din is-sena, Malta rreġistrat żieda ta' 9% fil-volum totali tal-beħ bl-imnut, li jfisser li kienet il-pajjiż tal-Unjoni Ewropea bit-tieni l-ogħla żieda f'dan il-perjodu. Dan ħabbru l-Uffiċċju tal-Istatistika tal-Unjoni Ewropea il-Eurostat. B'kuntrast fil-livell Ewropew bejn Lulju 2021 u Lulju li għadda, il-volum totali ta' beħ bl-imnut niżel b'0.9% fiż-żona tal-Ewro u b'0.5% fl-Unjoni Ewropea kollha kemm hi. Fost l-istati membri li għalihom hija disponibbli d-dejta hija biss Slovenja li reġistrat volum ola minn ta' Malta ta' beħ bl-imnut b'25%, wara Malta mill-Polonja b'7.6%. L-aktar pajjiżi fl-Unjoni Ewropea li ġarbu tnaqqis fil-beħ bl-imnut bejn Lulju 2021 u Lulju 2022 huma Danimarka bit-tnaqqis ta' 7.7%, Lussemburgu bit-tnaqqis ta' 6.3% u l-Irlanda bit-tnaqqis ta' 5.6%. Intant, meta mqabbel ma' Ġunju li għadda, fl-Lulju ta' din is-sena Malta reġistrat żieda ta' 1% fil-volum totali tal-beħ bl-imnut. Fl-istess perjodu xahar fuq xahar, iż-żieda fil-volum tal-beħ bl-imnut irreġistrata kemm fiż-żona tal-Ewro kif ukoll fl-Unjoni Ewropea kollha kemm hi kienet ta' 0.3%.